Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Giuseppe Kaminzuli. Illum ħuti jeżies għalkemm fil-qalba tar-Randan il-Knisja tiċċelebra s-solennità ta' San Giuseppe. U din il-festa għandha sens. Għaliex? Għaliex fir-Randan aħna qegħdin niġu msejħa biex narfu d-dnub tagħna, nindmu minn dnubietna. U San Giuseppe fi-skiet tiegħu kif issejjaħlu l-Iskrittura ir-raġel ġust jurina xi tfisser tibni ħajtek fuq il-kelma ta' Alla. Giuseppe li jindokra jieħu ħsieb jgħajjex lil dak li twilet minn Marija li huwa il-kelma li saret laħam. Giuseppe jien lili u lilek biex dik il-kelma li aħna nisimgħu il-kelma ta' Ġesu natuha l-laħam inlaħmuha fil-ħajja tagħna. U għalhekk fil-waqt li narfu in-nuqqasijiet tagħna ejjew ħuti nitolbu maħfra għal ħtijietna. Int il-mibgħut tal-Missier mulej ħniena. Kristu Ġesu, il-verb ta' Alla magħmul bniedem, Kristu ħniena. Mulej Ġesu, inti lena u l-paċi ta' dawk li jelqgħuk, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art li bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa' it-talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, inti jafdajt il-misteru tas-salvazzjoni sakemm kien għadu fil-bidu taħt il-ħarsien fidil ta' San Giuseppe. Għamel li bit-talb tiegħu il-Knisja tiegħek taqdi minn dejjem dan il-misteru sa ma jseħħ għal kollox. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel lezzjoni qari mit-tieni ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien il-mulej kellem in-Natan u qallu: mur u wejt il-qaddej tiegħi David. Dan jgħid il-mulej: meta inti ittem żmienek u tkun striħajt ma' missirietek, jiena nqajjem nislek warajk, nisel ħireġ mill-ġewwieni tiegħek u nsaħħaħ is-saltna tiegħu. U jibni dar il-ismi u jiena nsaħħaħ it-tron tas-saltna tiegħu għal dejjem. Jiena nkun għalih missier u hu ikun għalija iben. Il-familja tiegħek u s-saltna tiegħek jibqgħu sħaħ għal dejjem qudiemi. It-tron tiegħek jibqa' sħiħ għal dejjem. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla sarm responsorjali ngħidu flimkien in-nisel tiegħu jibqa' għal dejjem. It-tiba tal-mulej irrid dejjem nanni f'kull żmien ixandar fommi il-fedeltà tiegħek. Għax jienet tjubitek tibqa' sħiħa għal dejjem b'ħasmewiet int wettaqt il-fedeltà tiegħek flimkien in-nisel tiegħu jibqa' għal dejjem.
għamilt patt mal-mażul tiegħi u ħlift il David il-qaddej tiegħi. Jien nagħmel li n-nisel tiegħek jibqa' għal dejjem, li f'kull żmien jibqa' sħiħ it-tron tiegħek flimkien in-nisel tiegħu jibqa' għal dejjem. U sejjaħli int missieri walla tiegħi, fortizza u salvazzjoni tiegħi. It-tieba tiegħi inżomma fuqu għal dejjem u l-patt tiegħi miegħu jibqa' sħiħ flimkien in-nisel tiegħu jibqa' għal dejjem. It-tieni lezzjoni għari mill-Littera ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani, ħuti il-Abram jew lin-nisel tiegħu il-weda li jirtu id-dinja ma saralitlhomx permezz tal-liġi imma permezz tal-ġustizzja bil-fidi. Għalhekk il-weda mal-fidi marbuta biex tkun mogħtija bħala grazzja u hekk tibqa' sħiħa għal uliedu kollha, mhux biss dawk li jgħixu bil-liġi imma wkoll dawk li jgħixu bil-fidi ta' Abram. Il-missier tagħna wkoll skont ma hemm miktub. Jiena nagħmel minnek missier ta' kotra ta' ġnus, missierna quddiem Alla li fih u emmen, li jagħti l-ħajja il-mejtin u li jsejjaħ fl-eżistenza lil dak li ma jeżistix. Meta ma seta jara ebda tama, Abram it-tama u emmen u hekk sar missier ta' kotra kbira ta' ġnus skont ma kien intqal lilu. Hekk qed ikun kotran in-nisel tiegħek u kien għalhekk li dan ġelilu mekjus b'ġustifikazzjoni. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. U tifħir lilek Kristu, glorja u tifħir lilek Kristu. Ħinja dawk li jagħmlu fit-tempju tiegħek mulej huma jfaħruk għal dejjem, glorja u il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Ġakob nissel lil Ġuseppi, ir-raġel ta' Marija, li minna twilet Ġesu li jsejħulu l-Messija. It-tnissil ta' Ġesu Kristu sar hekk. Ommu Marija wara li tarset ma' Ġuseppi qabel ma marru joqogħdu flimkien, ħarġet ilha bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Żewġa Ġuseppi li kien raġel ġust u li ma rieċ ixandara quddiem kulħadd, għamel il-ħsieb li jibata bil-moħbi tan-nies. Meta kien għadu qed jaħsibha, derlu l-anġlu tal-mulej fil-ħolm u qallu: Ġuseppi bin David, la tibżax tilqa' għandek lil martek Marija, għax dak li tnissel fija ġie bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. I ikolla iben u int issemmih Ġesu għax hu jsalva l-poplu tiegħu minn dnubietom. Ġuseppi meta qam għamel kif ordnalu l-anġlu tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. L-Iskrittura eżies tagħti titlu lil Ġuseppi barra il-missier putattiv ta' Ġesu kif ħafna drabi jinsejħulu, issejjaħlu il-bniedem ġust. Issa jekk għadna tajjeb fis-Salm responsorjali aħna stqarrejna li n-nisel tiegħu jibqa' għal dejjem. Jekk napplikaw dawn il-kelmiet lejn Ġuseppi, ifisser li n-nisel ta' Ġuseppi, x'inhu n-nisel ta' Ġuseppi? X'inhu dak li f'Ġuseppi ma spiċċa qatt?
jibqa' għal dejjem. Hija il-fidi tiegħu. Fatti xi ħaġa sabiħa mhux biss it-tieni qari kif jitkellem San Pawl li l-fidi tingħata hija don u li minna joħroġ kull nisel ġej minn nisel ta' Abraham għaliex anke Abraham min huwa Abraham? Huwa dak li poġġa ħajtu għax dik li tfisser għandek fidi fuq il-kelma ta' Alla. Il-Vanġelu tal-lum jippreżentalna lil San Giuseppe u hemm sentenza li forsi aħna ħafna drabi naħsbu għal kienet momentarja. Imma dik kienet ħajtu. Giuseppi, ir-raġel ġust, imbagħad ikompli u derlu l-anġlu fil-ħolm u qallu: Giuseppi, ir-raġel ġust li joħlom. Mhux li joħlom il-futur, kif ħafna drabi aħna anke ninterpretaw din il-kelma, jew ra xi ħaġa, allura tant influwenzatek li tibqa' toħlom fuqha, tewden fuqha. Giuseppi huwa l-bniedem li kontinwament jewden, kontinwament joħlom kif hu jista' jgħix f'kull ċirkustanza ta' ħajtu mibnija fuq il-kelma ta' Alla. Hawn jisbuħija ta' San Giuseppe eżies. Dan huwa l-akbar messaġġ li San Giuseppe irid jagħti lili u lilek. Għax jekk ma nieħdux dal-messaġġ, il-festa ta' San Giuseppe tiġi u tgħaddi. Giuseppe llum qed ipoġġilna din il-mistoqsija. Inti fuq ix toħlom? Fuq ix tewden? Fuq kemm ħatibni? Fuq kemm ħassir sinjur? Fuq kemm ħataħdem? Kif se tqatta l-ġurnata? X'inhi l-ikbar ħolma? X'inhi l-iktar ħaġa li jien fuqi għandi newden fuqha jien fil-ħajja tiegħi? Kif se npoġġi fil-prattika il-kelma ta' Ġesu, il-kelma ta' Alla. Din kienet il-ħolma kontinwa ta' Giuseppi. Dan kien il-ħsieb kontinwu li jewden fil-moħħ ta' Giuseppi ħajtu kollha. Fatti hawnhekk jippreżentalna San Mattew fuq il-problema li kellu jekk jilqax il-Marija jew le. Aktar tard narawh l-anġlu l-istess jerġa' jkellmu fil-ħolm biex jgħidlu biex jaħrab minn Betlem u jmur lejn l-Eġittu. Imbagħad aktar tard l-istess l-anġlu jerġa' jkellmu fil-ħolm biex jgħidlu li Jerodi miet u jerġa' jmur lura lejn l-art imqazza lejn Nażaret bit-tfajjel Ġesu u Marija. Iva eżies, Giuseppi, l-Iskrittura tippreżentalna lil Giuseppi bħala ir-raġel li kontinwament jewden kif se jwettaq f'ħajtu il-kelma ta' Alla. Ejjew nitolbuh din il-grazzja. Ejjew nitolbuh jenna biex aħna wkoll narfu, nisimgħu u nagħmlu dak li Alla jitlob minna. Nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem.
salbuha għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-ummiet skont il-kotba mqazza, u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier, u għandu jerġa' jġib bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem, u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li jum imweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem fehom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika, nisqar ma'mudija waħda l-maħfra tad-dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Il-mulej għażel lil San Giuseppe biex b'fidi sħiħa ikun jista' jkompli jħares il-familja imqazza. Ejjew nitolbuh biex il-mulej lilna wkoll iżommna f'ħajja ġusta. Ngħidu flimkien, mulej żommna fil-ħajja ġusta tiegħek. Mulej żommna fil-ħajja ġusta tiegħek. Għall-Knisja biex tkun dejjem imħarsa minn San Giuseppe fil-qadi tagħha li twassal lil bnedmin kollha is-salvazzjoni. Nitolbu, mulej żommna fil-ħajja ġusta tiegħek. Għall-missirijiet u l-ħaddiema kollha biex isibu f'San Giuseppe il-mudell ta' xogħol biżel u ta' paternità responsabbli. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex il-miġja tal-Papa Franġisku tkompli ddawwalna u tqawwina ħalli aħna bħal San Giuseppe nibnu ħajjitna fuq il-kelma tiegħek. Nitolbu, mulej żommna fil-ħajja ġusta tiegħek. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażejs tal-Madonna ta' Pinu inti tkompli tbierek u tqaddes il-familji kollha tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lil-morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu, mulej żommna fil-ħajja ġusta tiegħek. Mulej Alla tagħna inti ried li mill-familja ta' David jitnissel il-Messija u ħtart lil Giuseppe ta' Nazaret biex ikun strument li permezz tiegħu jitqettqu il-wedijiet tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex bħalma San Giuseppe bit-tieba u l-qima tiegħu qiegħda lil ibnek il-waħdini jimwielet minn Marja Verġni, hekk ukoll aħna jkun jistħoqilna naqdub għal bsafja fl-artal tiegħek bi Kristu siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu lubna il fuq, niżoħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna. Inroddulek ħajr. Għaxat li xejn ma jeħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax hekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek lilna jiswilna għas-salvazzjoni tagħna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja blat tal-anġli
u b'fer kbir infaħruk u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidina Ġesu Kristu, li meta kien sejnata biex mirraj ħibati ħal-ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalik. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin imqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun tritient kif is-sema hekk fl-art. ħobżna ta' kuljum matina illum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. Naħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħarruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħarruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħarruf.
għat qarbin nitilgħu dejjem fil-lira waħda u nersqu lejn l-oqrob saċerdot. Nitolbu. Fil-ferħ ta' din il-festa solenni li llum qegħdin nagħmlu f'ġeħ San Giuseppe, tmajtna mulej blikel ta' din il-mejda qaddisa. Ibqa' żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek u saħħaħ fina id-doni li kollok tieba oġbok tatina bi Kristu Sjedna. Idu flimkien tliet evangelijiet hekk nitolbu biex il-familja mqazza Marija u Giuseppi jenuna tassew nilqgħu lil Kristu fil-ħajja tagħna. U għalhekk ngħidu flimkien: Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm.
il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Ibn u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna